Nilqakom għal programm ieħor politiku. Illum miegħi għandi persuna famuża żgur tista' tgħid tafha Malta kollha, Terry Muscat. Nirringrazzjak ħafna tal-li lqajt l-istedina tiegħi għall-programm. U nibdew forsi l-ewwel domanda tgħidilna daqsxejn xi ħaġa fuq. L-ewwel xi nirringrazzjakom minn qalbi tal-li kellkom il-pjaċir li tistednuni il-programm tagħkom. Grazzi minn qalbi. Jiena Terry Muscat, għandi 52, minn Bolmla, gburija li Bolmliża. Naħdem. Mela, l-ewwel domanda li ħansaqsik inti ovvjament ħriġt bħala persuna transgender, però milli tali ma jeta bdejt tħoss daqsxejn tibdil f'ġismek. Ovvjament kont wilid bħala il-persuna li inti titwilet li inti raġel u tħoss li l-ħolmos tiegħek li huma mara mit-twelid. Voldi li tista' tgħid malli kellek issa. Dejk niżviluppa. Tiftakar. U dik minn verament ta' żgħira. Mela, sibt xi appoġġ mill-familjari tiegħek dak iż-żmien jew ħbieb. Ovvjament kien żmien ieħor ukoll ma nistgħux inħarsu. Il-familjari tiegħi kienu support kbir għalkemm għall-bidu u sal-aħħar kważi il-familja tiegħi għalhom il-missieri kienu iva naqra lura ma ntihomx tort, nerġa' ngħid għax il-ħajja tal-lum musa tħalla trabbew fi żmien totalment differenti. 35 sena ilu, l-ewwel 40 sena ilu. Huma ħuti speċjalment u l-familja tiegħi għandi ħuti jiena dejjem tawni l-appoġġ li dejjem xtaqtina. Pereżempju għandi uħti żgħira jiena miġnuna fuqi, alla ħares tisma' lil xi ħadd jgħid ħaġa fuqi. U dejjem seba' ħnedi. Seba'. Ħedi mhux ħażin mela. Imma kif qed inti importanti ħafna li anke għandu messaġġ ovvjament meta jkun hemm persuni li jħossu dawn l-affarijiet ma tistax tagħmilhom ħajjithom infern għax ovvjament iktar ħadd. Jiena għalhekk dejjem xtaqt illum il-ġurnata dejjem meta nibqa' ngħidha di nifhem il-weġġa tal-ġenituri x'in billi jgħidu għax ikolli tifel gej u ikolli tifla hekk u hekk jiena naċċetta dak li hu. Meta l-persuna ikollha persuna gej hemm tkun tara minni dik l-om. Il-ħajja tal-lum mhux ħatħalla ta' 30 sena ilu nerġa' ngħid. Illum hawn ħafna persuni gays li qed jitwildu, ħafna. Tgħidla ħafna biża'. Ħafna biża' li ma joħorġux mill-ewwel open. Da xorta hija. Tifhem kif kont jiena l-ewwel waħda hawn. Jiena dejjem xtaqt dik l-om dak il-missier jifhem il-ħajja il-dbatija ta' dak il-persuna li huwa gay. Mela, ovvjament dak iż-żmien kien hemm forma ta' mibieda li forsi llum qiegħda tonqos, fis-sens niftakar jiena kienu jgħajrukom. Ma dan tgħidha ta' aw noqqas, sorry ta'. L-ignoranza tan-nies nerġa' ngħidha. Jien għalija dejjem nara tikber. Inti meta tkun imweġġa minn xi ħadd, inti tista' titkellem, jien ma nistax ngħid ismani il-ħajja ta' persuna gay li tiġi Majra 2023 kibret għalija personali, imma kibret għax jiena Terry, għax jiena bniedma bla ħajta, ta' feda, għalhekk titkellem xi ħadd ieħor bħali, mhux se jsib attakki personali kif sibt jiena sa Ġimajru stess, pereżempju. Fil-fatt ejwa le dik innu tagħha, fil-fatt għandna xi domandi wkoll iktar il-qudiem, fil-fatt kont ħansaqsihomlok. Li donnu skont min tkun. Għaw minn hekk ikun gej kważi jagħmlu ħalla. Iva. Anzi kważi aħjar minn nies kollha tad-dinja. Imma però mbagħad hekk tkun persuna bħalek li forsi mhux forsi tikkritika u jien ngħidlek sewwa tagħmel għax inti għalfejn għandek ma jkollokx dritt tikkritika. U ovvjament inti l-ħajja tiegħek u jiena fuq din nista' ngħid li nammirak. Ma għamiltix biss il-ħajja sesswali tiegħek għax hawn ħafna nies kważi qed nagħmluhom heroes. Għax ġast ħarġu jgħidu isma' jiena gay, transgender. U daqshekk inti però tikkritika bħalma jikkritikaw in-nies normali kollha, l-affarijiet ħiżjina li qed isiru. Dak għandek dritt. Ma hawn min jaħseb li nikkritika il-gvern biss. Le, jiena ġil rajt. Jiena mhu vera xejn, jiena xi ħadd minnaħa l-oħra li nħobb jiena jagħmel xi ħaġa ta' ħażina ħanejt. Qed tifhmu l-punt, jiena nikkritika kwalinkwa oġġett li nara ħażin. Issa min hemm fil-gvern illum? Mhux il-Labor, ovvjament ħajlaqgħat ċertu. Mela, fejn hu tajjeb ngħid huwa tajjeb, fejn hu ħażin ngħid huwa ħażin. Imma di ma jniżluwix in-nies li personali jekk ngħidilhom hekk xi ħaġa li ħażina u ħadd tiġri qed taqla stejjer ta' barra minnu. Meta jkunu l-fatti huwa minnhom, meta jgħidulek proset.
Ma mbagħad jajruk imma personali. Ġek. Mela, ftedilu kol tajt intervista zaħir, ovvjament jina rajta. Inti għamil xi żmien ukoll il-ħabs. Sewwa, tallimt minn dik l-esperjenza u inti wara kollox għalfejn mort il-ħabs. Jina di darba Peppi Azzopardi, nirringrazzjah, meta ħriġ mill-ħabs, ġiem l-intervista. U meta qed dil-kelma qedtilu ningrazzja l-Alla li tħart il-ħabs. Kien għal int miġnuna, Iva. U nerġa' ngħidha llum 2023 li Iva ningrazzja l-Mulej li doqt il-ħabs ma kellix għalfejn neħel il-ħabs għalkemm għamilt żball forsi kien xejn ta' barra minnaw. Imma nerġa' ngħid ningrazzja l-Alla għax illum itallimt u għallimna ħafna l-ħabs Iva. U nixtieq minn qalbi dawk in-nies kollha kif dejjem li tħol il-ħabs bniedem fuq ċuċċa żgħira, mhux qed ngħid hekk xi ħadd joqtol lil xi ħadd l-għu pereżempju jien għandi qalbi ħafna l-anzjani, inħobbhom ħafna. Jien ma nippretendix isawwa anzjan tisirqu u ma ħaqekx il-ħabs. Jien anzi nikkritika li hekk bniedem sawwa u sentenzi llum il-qorti llum għalija l-qorti spiċċa. Jiena Alla ħares niċċappas mal-qorti, Alla ħares. U dak iż-żmien meta kont inti l-ħabs, min kien qed imexxi ħalek żdalli? Le ta. Le? Le. Dak iż-żmien id-direttur qed ngħidlek il-5 snin ilu. Kien hemm direttur għalja raġel fuq l-irġiel u nsellimlu minnaw, nselli il-salaħa il-maġġur ċali dak iż-żmien u jaf kemm kont persuna ta' vera li meta tħart il-ħabs u raw il-każi tiegħi, il-każ tiegħi, laqasidu jemnu jgħida l-ħabs. Mux għat nejlek ma' mrizbaljieta? Le, ekku, għaxina dejjem ammettejtu. Imma li kollok persuna għax kun marufa fuq xini u għax inti bniedem it-teri fuq ċuċata zaħira namlu xawk bik. Dik weġġatni ħafna. Ikollok xi ġurnalist itallelek storja fil-medja, fil-gazzetti ta' barra minnaw u jafu li mux minnu. Indi sfidajt il-persuna li kien hemm dak iż-żmien sul Piżani, nidħol għalihom jiena dawn l-affarijiet, li tellek storja li jgħidlek raġel ta' Afrikan kbir ta' raġel ta' 40 sena ma jġibux rispett. 40 sena. Fejridu mbagħad Alla. Li inkwantità ta' droga, u jien meta sfidajtu sul Piżani u mort il-Marsa u sfidajtu, Eklu, kif taqba tiġib gazzetta fuq f'paġna kbira, xkont konvazer kbira, ta' Simon Bużutti dak iż-żmien, iġib raġel nerġa' ngħid u llum taf li mu vera xejn dak li ġibt fil-gazzetta, il-borza kbira li ġibt biex tħammiġni minn għalik. Mela daw huma affarijiet. Għalhekk iddejjaqni jiena jekk jiena ċappas ma' xi ħaġa li kelli li ma kellix oġġett nagħmlu li żbaljajt ħallas talih iva ħaqni. Ma kienet kbira wis tiegħi. Ħamġuni wis. Mhux qed ngħidlek li żbaljaj ma miltux ta' nkun onesta. Li ġibuk traffikanta ta' droga. Ma ħallik għax ismani itallim biżbal. Illum. La dak l-importanti li dejjem naraw l-qoddim fil-ħajja. Però wkoll inti tkaċċejt mix-xogħol dak iż-żmien. Issa, min kien inti tkaċċejt għax persuna gay? Le. Jiena nemmen li tkaċċejt mix-xogħol għax kien hawn nies bħali nqabdu għal minni u għadhom jaħdmu mar-gvern u ma jdispjaċini xejn. U ma jdispjaċini xina dejjem xtaqt li min jiżbalja għandu ċans għal darba tnejn. Skont il-każi kif ikunu. Sa tiegħi il-każ tiegħi li dam kważi 6 snin l-appell u wara 6 snin terġa' tik l-istess sentenza tal-ewwel 6 snin. Dik kienet kera wis. Għax inti qed tara l-kondotta tiegħi kollha li qatt ma ċappas mal-pulizija, iċċappas darba u wara 6 snin l-appell li appellajt 22 xahar, tibqa' li inti taf li ma żbaljajtx, ifhem il-punt. Ekku, le. Għaliex ma dak iċċini ċans. Kemm kbejt ministri kif tal-Labor jiena pereżempju qed ħajti spiċċat. Bl-onestà ngħidha di, qed ħajti spiċċat. U inti wkoll semmejt li l-appell dam 6 snin. 6 snin. Bniedem jibqa' mtertaq. 6 snin tista' tiċċekkja fuq il-każ tiegħi. Għas kważi tista' tibda ħajjek xi ħadd ikollu relazzjoni jkissru ilu. U jiena persuna ngħix waħdi. Irrid midħul. Jien meta kont mort biex nirreġistra biex jien forsi nsib xi job, kulħadd jalaq lil bibien. Meta tal-Labor 11-il sena ilu,
Mort għand ħafna ministri għand Towin Bonnici, Kalmenu Abela, għand Silvio Xkembri, fejn ma morċ. U għandejo ma kien segretarjat fuq l-indafawek, kien kpejt għandhom, jgħidu li Iva ter, imma jiddispeċin għandha kondotta maħmuġa. Kont ngħidlu sma Dejo, kont ngħidlu sma Kalmenu Abela, Towin Bonnici, hemm nies għal minni. Imma nerġa' ngħid, baqgħu għaxin atteri, u jien għalhekk dejjem qed għandi gburija li ngħid li Robert Abela li hija personali mnalla kienu. Voldri, inti kif qed nifhmek sewwa, jinkwetak il-fatt li f'dal pajjiż donnu għandna taf kemm nagħmlu teatrini, ngħidu daħħalna daw id-drittijiet u rridu nintegraw il-ħabsin, anke l-affarijiet iktar ħafna gravi, però mbagħad fix inti ġi assjonno, inti ma sibt. Xejn. Mhux tal-li ma sibx kollox Xejn, anzi, jiena llum il-ġurnata meta nara persuna t'Afrikan kbir ta' droga, mhux se nidħofu dal-affarijiet. Le, mhux hekk. U millu malada da ħareġ barra, fuq ċuċata żgħira ta' lanqas jien ma diqax ngħidha fuq gramma, tista' staqsi s-sur Towma, lanqas gramma biex ħrieġ bil-pleċ kelli nħares 10,000 ta' jien. Għal-gramma, minn bil-kilo su. Lanqas gramma ma kelli, ma diqax ngħidha tawni rejt id-dar. U daqshekk. Imma dak żmien li għadda passat u għalla ħas nerġa' ngħaddi minnu li żgur, mhux se ngħaddi minnu. U nisperaw li anka nies oħra ma jgħaddux minnu. Għax affarijiet żgħar ovvjament. Jiena iweġġewni ħafna daw iż-żgħażagħ jaħsren tħassarhom u vereta li jidħollok il-ħabs illum wara xahar joħroġ, jerġa' jagħmel milli jagħmel, jerġa' jidħol, u ma jitalmu qatt. Jiena nerġa' ngħid, itallimt, fuq tallimt u ngħidu grazzi mulej, Iva. Mela kif taf ukoll illum il-ġurnata donnu l-NGO se faqsu. Wieħed għal ieħor, uħud minnhom li jgħidu li jitkellmu għal komunità LGBTIQ. Inti taħseb li daw ġenwini jew li qegħdin Mela. Jiena tal-min. Mela, jekk hemm xi għaqda li lilna tippreżentana għalija personali, dejjem sfidajthom. Dejjem sfidajt il-Debi li qatt ma sibtem jien. Meta tħart il-ħabs Iva. Almenu. Nkun onesta. Ma mhux hi, batet il-ħadd ieħor, il-ħabs jittawwalli. Debi qatt ma rajta għalija personali ħanitkellem u tista' ċempilla u tagħmel li trid u staqsija dod domandi. Qatt ma sib persuna toħroġ għalija jien. Qatt. U l-attakki personali fuq Facebook u mhux fuq Facebook, qatt ma sib persuna bħal Debi u nies oħrajn nerġa' ngħidlek ħlieft meta tħart il-ħabs. Mela, taħseb ukoll li daw l-NGOs donnu jitkellmu f'isem il-komunità kollha. Qisu intkom, ma ntkomx moħħ. Mela. U opinjonijiet differenti għax fl-aħħar mill-aħħar inti billi persuna trans jekk hawn l-argument 1000 persuna li huma trans Malta. Ma jfissirx li għandkom. Toddhom fuq subajk. Ma jfissirx però li għandkom kollha l-istess opinjoni jiskom robots. Hekk donnu jitkellmu f'isem kulħadd. Imma ismani, jitkellmu għalina biex jintoġbu man-nies biex jekwestaw il-voti. Min hu iblaħ, soda xi żgħid il-kelma. Le, mhux hekk. Jiena nerġa' ngħid kif ikun hemm xi ħadd jgħidlek Terry għal ħalqek imnalla kien tali għalik, imnalla kien Joseph għalik. Imnalla kien Joseph għalik għal imma. Jiena gburija bija nnifsi. Qed tifhmu l-punt? Deħa, fimtek. Fil-fatt ukoll kont ħansaqsik ukoll domanda. Rajna li qisu donnu daw l-NGOs qed jużaw speċi li dik l-aġenda li poġġa l-Labor u donnu kien hemm ovvjament nies inti li daru mill-Partit Nazzjonalista votaw Labor għax ħassuhom iktar komdi. Imma għax meta kien hemm dik il-votazzjoni dak iż-żmien taħt Joseph Muscat, il-PN mhux għax ma rridx ivvota ma xi ħaġa li ma jaqbilx magħha, għamlu xi ħaġa ma xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista kien jgħidhom ifrida u nivvota Iva. Issa jiena nifhem il-weġġa ta' persuni transgender li jekk il-PN kienu jaħsbu li huma kontra xi ħadd fuq iż-żwieġ fuq affarijiet hekk. Le. Jiena marrit il-ħadd min jużani, marrit il-ħadd jagħmel xowbija. Fil-fatt hekk ġara jiena. U hekk ġew hekk naqbel magħha mela. U għadu qed jiġri sal-lum biex ngħidu kollox. U issa kirban bin irid
jasal is-sena d-dieħla, naraw. X'inbidel. Issa, ixju oħra wkoll li qiegħda tqum dal-aħħar. Hija li donnu għaw ċertu NGOs iridu li tfal ta' età minn 10 snin l-isfel nibdew nagħlmuhom ukoll fuq daw il-genders differenti. Semmek maħseb ma fiha xejn ħażin, però iridu li eżempju biċċet minnhom ikun hemm shows ta' drag queens li bil-Malti jkunu ġieli bil-warrani barra jidher. Ma naqbilx le lanqax. Teta żgħira taħseb li dik. Le, ma naqbel qatt. Differenti minn edukazzjoni. Mela, jiena nixtieq minn qalbi illum nerġa' 2023 li jkun hemm edukazzjoni għal daw iż-żgħażagħ li tlajn illum imma mhux li ġib persuna jiena qatt ma rajt ħankun onesta ġo pajjiżi s'issa li jkollok persuna krama queen u tagħmel ix-shows ta' barra minnaw biex tgħallem minn tilha issa alla ħess tiġri di. Għax tfal imma li jkun hemm tagħlim kif ikun hemm fuq affarijiet oħra, iva, għaliex m'għandekx tolli il-persuna. Li jkun hemm rispett li hawn ovvjament genders differenti. Issa mela. Ukoll qed iqum il-każ, speċjalment barra minn Malta, u anke Malta ta' xina di rajta ftit ilu, anke eżempju biex tirreġistra baby li għadu kif twieled, jiktbulek parent 1, parent 2, jisu ommu missier neħħejnieh. Ukoll hemm min qed jargumenta li għandna laqqas nagħtu sess lit-tarbija li titwieled. Dik taqbel magħha titwieled mod imbagħad kif tgħix ħajtek. Isma' storja differenti. Jiena twilit raġel, illum il-ġurnata jekk nuri xi ħaġa li jiena għal-nies li jiena mara. It-twelid huwa dak li hu. Imma ninsow it-twelid dak li hu. Jekk jiena persuna raġel, twelid, ullu meda ngħix ta' ħajja ta' mara, għaliex m'għandux jinbidel kollox mill-lejsa żeta u ngħidu dik iva, għalkemm twilet raġel, ngħidu hekk li hija mar imma. Tifhem? Ma la kbirt ovvjament, mhux qed ngħidu tifla jew tifel ma twila. Ma naqbilx jiena kif kollha mara tifel, ħadek huwa tifla? Ma naqbilx. Tgħid huwa tifel dak il-ħin? Mhux hekk imbagħad ma' żmien jaraw. Jaraw meta jibda jikber. Ħal kuljum hu tista' tneħħih, tista' ta' qed tifhem. Mela. Issa dan l-aħħar ukoll qed naraw f'ċertu pajjiżi diġà bdiet din. Aħna konna, eżempju persuna fimt li bidlet is-sess tagħha u saret mara. Bħal fil-każ tiegħek inti llum il-ġurnata mara. Hemm min qed jipprotesta għax inti eżempju tikkompeti fl-isports tan-nisa. Daw qed jargumentaw li speċi xi ħadd li twielet raġel normalment ikollu taf inti iktar testosteron u allura iktar daqsxejn saħħa dik. Issa wara li konna minna li kulħadd speċi jikkompeti skont kif qed iħossu dak il-ħin. Reġgħu qed imorru lura, għax ovvjament inkissru records minn dawk li jkunu twildu irġiel. Inti x'taqbel li għandek kieku tikkompeti man-nisa? Mela, illum hawn nisa li għandhom saħħa iktar minn raġel. Allura dak tgħidlu ma tistax tikkompeti dik il-mara. Jekk jiena mara llum, jiena ħan kompeti man-nisa, għax jiena mara. Da bħal eżempju ħallatlek xi ħaġa, jekk Alla ħares qatt jiena nidħol il-ħabs illum mhux ħanibdu tmani mal-irġiel kif kont qabel. Mhux hekk. Ifhem il-punt. Għax jiena mara. Għaliex le? Jiena naqbel, anzi għandhom jkun hemm il-libertà kollha jekk jiena mara qed tikkompeti ma tgħidx tgħidli nerġa' ngħidlek hawn nisa ta' barra minna u jqelbu d-dinja ta' taħt fuq. All right. Mela, xi ħaġa li jekk impressjonatni daqsxejn fik li inti wkoll qed li ma tafx taqra u tikteb. Però tista' tgħid informata fuq kollox. Jiena aħna ġejjin u Mario hekk informat iktar minn nofs il-membri parlamentari li hemm żgur. Għax ta' smagħhom jitkellmu volder jaqbdek mhux il-bik jiġieli, tgħidha f'liema dinja tgħixu. Xi ġalek li tħoss dal-interess kollu li tibqa' għaddejja u verament tkun up to date fuq l-affarijiet għax tista' tgħid. Pereżempju jiena li ddejqni ħafna li tara storja ta' barra minna u li ġrat u l-aħbarijiet tal-BBS illum il-ġurnata għastaw tkun taf x'inhu jiġri. Issa mhux qed ngħidlek li jiena brava għax intellaħħa jiena għax in-nies torjhom il-provi li ġara xi ħaġa u jħodha kontrik.
U xorta jibqaw U jinnegaw. xolta, jina ħaġa waħda ngħid, jekk jina tindejqek, ibblukjani. Mux jek le, Jina kulħadd l-attakki għandu. personali d-dejjaqni li tweġġani personali, li daħħal il-familja. Attakkani biex trid, imma tweġġanix bil-familja. Issa, jina għall-ħar skont naf naqraw nikteb. Għax jina inħobb il-politika ħafna, inħobba ħafna l-politika, inħobb waraja, per eżempju, kunem xaħati, sa jkun minn ikun, irrid noqgħod attenta, per eżempju, jina nħobb nara ħafna l-gazzetti kun nar taħat. Tifhem, irrid nitgħallem. Il-politika nħobba ħafna. U l-lum il-ġurnata, nerġaw 2023. Qed jinkwetak daqsxax jiena kif qed nara ħajjena. Qisu donnu għamilna żmien dal-pajjiż iċċivilizzajna daqsxejn ruħna. U f'daqqa waħda qisu daw l-aħħar ftit snin, erġajna kulħadd jitgħajjar u nies joffendu xulxin. U daħlet il-minbeda. U jekk Ma skont minn tkun. Le, mhux Per eżempju, rispett kollu lej kulħadd. Mela, nerġa' ngħidlek, jekk kien t-teri ta' bolmla, t-sija titi, kif jafun in-nies illum għax t-teri spiċċat, jiena ntella xi ħaġa ngħid hekk u hekk. Tisma' xi ħaġa fuq il-wan, li hemm ġurnalist li f'mibeda ma tismax, ma daqx ngħid jiena, u dak jisu xejn mhu xejn. Imma jiena xi teri u jien m'għandi beda mill-ħadd, jiena dejjem sfidajt. Ġib li l-oborist, itellelek post, happy birthday to Eddie, eżempju. Jiena, hekk ikun hemm mitraġel l-oborist, Robert Abela, Joseph Muscat, il-familja anniversarji, per eżempju nħobb nitella ħafna fuq il-mejtin, fuq iż-żmien, fuq iż-żwieġ, ikun min ikun intella fil-paġni tiegħi. Jiena nħobb ħafna intella Robert Abela. Il-Silvio, x'Kembri. Għandi ħafna l-oboristi nħobbhom iktar minn nazzjonalisti ma diex ngħidha di, ma n-nies ma jemnuhiex. Le, sfortunatament hekk ġejna. In-nies ma jemnuhiex li jiena nħobb il-loboristi iktar minn nazzjonalisti, għax jgħidu li inti tella fuq il-loboristi dejjem tattakka, mhux nattakka jien. Jiena nħoss il-verità di kif għamilt meta weġġaw li personali ta' Delija. Ħarix topin. U ma d-dejjaqx għax jiena minn jiena għalkemm weġġajt ħafna nies li għamilt li ġejt medda. Qed tifhmu l-punt? U inti donnu n-nies jew ngħidu sezzjoni tan-nies illum il-ġurnata mhux tagħmel distinzjoni bejn inti tattakka l-partit. Eżempju ngħiduha kif inhi. Dak kien hemm il-każ tal-isptarijiet. Daw prattikament fottew 400 miljun lill-poplu Malti. Enti billi tikkritika u tajjar il-Partit Laburista ma jfissirx qed tajjar. Mhux tajjar, mhux fis-sens kliem Nikkritika li ma kenniex għalfejn nagħtu 4 miljun li m'għandniex frott żerrija tajba. Jiena dejjem għedt. Kieku l-Partit mhux il-Laburisti. Kieku l-Partit Laburista qed jiżra żerrija u dik iż-żerrija toħodha il-barranin u qed jagħmlu ġid tal-pajjiżna, ngħid proset. Ekku. Qed tifhmu l-punt? Pereżempju, imma x'inhi di tal-iftarijiet kieku ma kienx Delija. Jiena tweġġenja ħafna, tmur fuq Ministru llum. Taqbel inti l fuq segretarjat, taqbel inti l-40 fejn marru daw jiġu? No comment. Ejsom għandhom maskla. Alla ħares jgħidu xi ħaġa kontra l-prim. Le, ekku. Dik id-dejjaq ngħid il-verità. Issa kien hemm ukoll żmien. Fis-sens inti magħrufa li bħala partit tissapporti għal Partit Nazzjonalista għandek dritt bħal kulħadd għandu dritt jissapporti għal min irid. Però kien hemm żmien donnu kien hemm daqsxejn li jisek waqaft jew kien hemm xi issue partikolari x'kien ġar eżatt. U llum il-ġurnata kollox reġa'. Le, dik meta jiena kien hemm Adrian Delija u jiena kont għaddejjem mill-attakki personali, jiena mort nitkellem, ċempilt il-tan-net, għax jien għandi konfidenza ħafna mal-ġurnalisti tan-net, u jien għedtilhom nixtieqkom turu solidarjetà miegħi. Għaliex jiena tteri daw l-attakki personali fuqi għax jiena inħobb il-Delija. Għajnuni. Iva. U qatt ma waslet il-kelma Iva. Mhux kelli bżonn l-appoġġ tal-pjent għax jiena għandi l-paġna tiegħi. Ma rajtu naqqa. Imma jiena mbagħad rispett kolli lejn kulħadd għax kien hemm ħabiba tiegħi
U nsemmija ma niddejjaqx mista toħu għalija, Angela Colero, rispett kollu lejha, m'għandi xejn kontri għax inħobba. Għax ħallaħas nisma' xi ħadd jgħid kontra persuni transgender għax jidħol għan-nar, jistgħu joboduni. Meta di l-istess silma, l-istess ġurnata jien qed naqbes għal Delija u l-partit tiegħi. U di għax ukoll tkellmet fuq Delija qed jgħajruha il-midja tan-net ħarġuhom u għaliha. U għalija le, mhux qed ngħid jekk jiena bastun mitwelidi nħobb il-PN. Le, u fil-vera naħseb jista' jkun hekk mhux se jasbal kien hemm xi xnijat li kienet ħadd toħroġ mal-PN. Imma kif qed tgħid inti, huwa ħażin li għax persuna ċittadina normali ma naqbżux għaliha u għax xi ħadd fil-politika donnu. Jiena rrid jekk hemm 10 persuni transgender, jekk hemm 10 huma min huma, dawk l-10 niżnuhom kollha l-istess. Mhux għax dik taħdem hemm, għax dik taħdem hemm, għax dik taħdem hemm, dik taħdem hemm l-għażla le dawk l-10 transgender huma min huma kollha l-istess. U jiena ċempilt niftakar il-Delija qatt ma ninsija di, ċempilt il-medja tan-net, qedtilhom jiena ħa nagħmel storja li ħanġen nbellaħ il kulħadd. U dawn m'emmnunix. M'emmnunix. Tajthom ċans qisu 6 sigħat, qedtilhom fi żmien 6 sigħat, hekk promista. Jekk il-partit tiegħi u l-kap li nħobb jiena jgħid Delija mhux ħajġri xejn fuqi li jiena persuna trans u dawn l-attakki kollha xejn, jiena ħa nagħmel storja barra minn hawn. Kienu qaluli, alright, tagħmel li tħoss inti, u mbagħad biex iktar jisfidawni għax kien hemm nerġa' ngħid persuna bħali għajruha li m'għandux ikun. Ovvjament. Il-midja tan-net ħarġu stejjer favorija u għandu jkun għax persuna jmini. Allura jiena li jiena bastun iktar minn ħadd ieħor u s-sograjt ħajti minn ġewwa bolmla. Għattife, u jiena qed ma ġej mela. Qabel ma mirda l-affari. Kemm kont imweġġa jiena qed jiena nħobb il-Delija, nħobb il-Partit Nazzjonalista, nħobb hekk u ma sibt appoġġ minn ħadd, qed jiena nagħmel xi ħaġa li żgur ħajdispaċini wara. Tħalt live, kelli kważi 3000 persuna dak il-ħin li jiena ħanqatta bir-rabja li kelli l-bandiera. Mbagħad wara ġew 30,000 naħseb. Mhux 30,000, u jiena nqatta l-bandiera, jiena qed fiduċja iktar fil-PN dak il-ħin u fejn Delija m'għandix. U għattajt il-bandiera. Wara sekonda li għattajt il-bandiera u spiċċa tal-live, il-kwantità ta' nies mid-dar ċentrali mill-partit kienet kbira wis. Saħan sitrament tgħid Delija. U hemmhekk vera rrid naqta' jdejja 2 u ma kontx nerġa' nagħmilha. Imma rrid nagħmel xi ħaġa li l-partit irid jibża n-nies tiegħu. On fuq tiegħu iva fil-fatt. Irid jibża n-nies tiegħu. Naħseb irridu narfu li l-Partit Nazzjonalista ilu 12 sena naħseb telef dak il-voti għax warrab in-nies tiegħu fil-verità. Jiena dejjem qed għara kemm onesta. L-aħħar 5 snin ta' taħt Gonzi dok kienu żejda. Le ekku, naħseb jaqbel. In-nies u ma rridx ngħidha, viġidi ħanoħorġa miegħek. Ara x'unur għandek. In-nies li kellu Gonzi miegħu għamlu ħsara kbira il-PN. Kif jiena mmur nkellem segretarja law xi ħadd għand Gonzi jala l-bibin. Meta jaf li jiena persuna ħajti kollha u min familja tiegħi nazzjonalista kbira. Kif imur persuna għal permezz żgħir talqlu l-bibin. Għalija jiena sejt nitkellem ma ħaxruh il-PN taħt it-tmexxija l-aħħar 5 snin ta' Lawrence Gonzi. Għax in-nies li kellu madwaru għamlu ħafna ħsara l-PN. Kemm jiena onesta. U li l-individwali wkoll nemmen jiena. Mela, għandi informazzjoni jiena li ftit wara li kont qattajdi l-imbirka bandiera wara ftit żmien, kont mistiedni inti fuq il-1 TV. U ovvjament imbagħad divjera jew ma nafx minn fejn ġibta jiddispeċini. Naħseb li għattajt inti ta' Charlotte Guder, naħseb tal-gazzetta tal-ħadd. Dik għattajt il-bandiera jiena. Ġimgħa wara ċempilli Charlotte Guder, kien jagħmel il-gazzetti kun nhar ta' ħadd, u għalli mistiedna il-1 TG, għatlina kullum kien immur.
Mhux hekk. Għax jiena m'għandi odju għal ħadd. Għalli ħansaqtek naqgħdu m'għandi mela, għalli u l-ħadd li ġej ejja. Qed all right. U jiena nimmiraħ ħafna Charlotte Guder. Ġurnalist, bravo ħafna, u nimmiraħ tax-xogħol kbir li dejjem jagħmel dar-raġel. U jiena ferħana, ħankun onesta, naf kienu ħajużawni għatajt il-bandiera, imma xorta oħra kon sammu. Parti mel dik, għaxom bat għandek wasal il-ħadd. Wasal is-sibt, ċempilli Charlotte Guder, għalli ter, għalli nsa kollox, għalli id-dispeċini, għax għandi fuq, ekku hekk ma nistax inġibek. Għattu thank you. Mhux jekk mhux torti. Ma mbagħad sfidajtu. Mbagħad sfidajtu jien xamilt. Ġimgħa wara kemm kont imweġġa minn taħt il-PN. Kont inħobb persuna. Kont naħseb nasal li f'ħajti ma kont nagħmel qatt li mort nittessera ruħi mal-Labor għax il-PN ma biżax għalija u tħajt il-kwartieri intqajt mal-President tal-lum ma' Ramona u dik kif ratni quddiem mal-kwartieri għasidet temmen. Dbelħed. Imma huwa minnu. Jiena l-verità di. Meta jiena mort nittessera ruħi mal-Labor għax il-partit tiegħi weġġani, kien hemm ħafna laboristi jattakkawni personali. Jiena allura daw jekk jiena ħanivvota lilek. Minn ġottaġen għal ġonnaj. Ekket, mela nibqa' l-istess post. Kienu jċempluli, kienu jċemplu n-nies li hemm ġol kwartieri tal-Labor biex kien Novembru. F'Diċembru f'ġina f'xarejda ta' it-tesserata kienet li meġgħux iġedduli it-tesserata. Issa din qedtilhom daw. Jien mhux se nerġa' li jiena tattakkawni inkom stess. Mhux hekk huwa. Meta jiena ħriġton ma' persuna għax kont dak iż-żmien inħobba ħafna. Qed tifhmu l-punt u kienu jafu. U kollox kienu jarawni mixja. Kienu jattakkawni personali. Le, ekku. Qed tifhmu l-punt. Issa daw jgħidulek kif jista' jkun it-Terry tivvota Labor. Imma għadhom ma jafux ta' jien ħanejlek di. Jiena tweġġanix għax ta' feda miegħi. Jiena knuħ grazzja miegħek nibqa' miegħek. Imma tweġġanix inti wkoll imma. Le, mhux hekk. Qed tifhem. Issa spiss fuq il-post li tella naraw ħafna drabi li qed tesponi jew korruzzjoni, jew affarijiet ħażina li qed jiġru fil-pajjiż, jew affarijiet li jippruvaw jeħbew anke mill-medja in ġenerali. Però tada tiġi attakkata. Ovvjament ġieli sempliċament għax jgħidulek imma tagħmel ħsara lill-Partit Laburista li qiegħed fil-gvern. Taħseb li din l-attitudni qiegħda tħalli l-bot mill-politika nies ġenwini tajbin. Għax fil-verità minnu tajjeb, kważi qed jibżallhom jidħol fil-politika għax jattakkaw personali u l-familja. Illum hawn laboristi sinċira li jitkellmu l-verità. Imma jekk inti ħatejt xi ħaġa li ma taqbilx għal widnejhom, ħajqaxtulek rasek. Jien nista' nitkellem nagħmilha ma' ħafna nies jiena, laboristi kbar, nista' ngħidlek storja tal-biraħt l-ula. Jekk tieni ċans. Għajdilna mela ħejna problema. Li jien nara laboristi mweġġajn jiena, jiddispeċini għalihom. Li nara bajnejja, jien mistax ngħidulek hawn qed il-live, għax huwa mbellaħ il-kulħadd, mhux biex nitkessaħ miegħek ta' imbellaħ il-kulħadd bil-klim li nisma' u li nara bajnejja. Laboristi kbar għaddaw. Imma ma tax ngħid, illum qed tajjar il-persuna, ma tasal il-vot. Terġa' tagħmel l-istess, ma li jisa qed iġġib il-ġabla fuq saqajk. Pereżempju, tliet ijiem ilu kien hemm strajk ix-xatt tal-Belt. Daw tad-dajjes ma nafx ngħidha li waslu t-turisti. Li waslu t-turisti għax donnu. U hemm 40 persuna. 40 persuna li jgħelaw il-ħobża ta' kuljum minnhom. 40 familja. Sa plus il-40 plus daw tittamlhom 120-130 ifhem il-punt. Ma jgħidu 40. Issa daw minn 40 37 minnhom kollha Labor. Tgħidlek kif tkun taf kollox. Kollha Labor. Ħriġtoni għalihom l-ewwel waħda kont jiena. Kif rajthom bil-post daw il-Labor persuna kontra l-gvern għax qed il-ħobża tagħhom li qegħdin jieklu ħad ispiċċa.
jiena orejt solidarjetà tal-Light Post. Magħhom għax fl-aħħar mill-aħħar. Ukoll mill-loboristi stess lajta personali jattakkawni. Kien hemm saħansitra qaluli imma naqlaħħa tajjeb, jien għandi pensjoni ta' 9,000 euro, jien għandi pensjoni ta' 900 fil-ġimgħa, 900 euro fix-xahar. Ma interessakx minn ħadd ieħor. Jiddispeċini għalik li għandek familja tittit magħha u ħadd tispiċċa bla xoxna batejt minn snin. Voldri inti qed tara bħalma qed nara ħajjina ta' l-egoizmu donnu qed jikber. qed jirrenja f'kull settur ta' Voldri kulħadd basta jien U ġejjin għar minn tmenijat. Min huwa onesti ma jitkellem ġejjin għar minn tmenijat. Jiena meta nara pajjiż ta' 500,000 u xi ħaġa li tneħħi minnhom 180,000 kważi barrani li huma reġistrati soppoġġo pajjiżna. Għalhekk qed ngħidlek. Tgħid imma pajjiżna għaċċi darba jispiċċat f'idej il-barranin. Pereżempju llum skantajt ruħi. Illum skantajt ruħi tgħidli inti dejjem hekk m'għandi xejn kontra l-barranin. Inħobbhom. Imma nħobbhom il-barranin. Mela inti ilek taħdem 50 sena. Kapaċi tiftaħ biznis u biex tiftaħ biznis jalawlek qalbek. Ġannuk. Mur il-Marsa. Illum forsi dortna għal-Marsa, nipassiġġa fuq il-bridge. Ekkem 20 ħanut il-Marsa fuq il-bridge tal-laħam, mux tal-laħam, tal-ħaxix, tal-luttu, mux tal-luttu. Ħadej xurxin. Kolla barrani. Kandestini. Mandi xej kontri jom, tifimni xħazin. Le, fem. Jina għed, fejnom il-Martin. Per eżempju, jina, nerġanejdlek, għet l nħobb il-politika. Jien meta nara kwantita ta' barranin ġewwa Mater Dei, ngħid imma l-Marti, jgħidu l il-Marti ma jitjaħdem. Ħarsu saw il-Marti taħt il-Perit Mintoff kienu jgħixu komdi. U kien jaħdem ir-raġel biss. Iva, u llum jaħaset it-tagħmel, illum mela jista' jkun 800 fix-xahar. Tgħaddi, jista' jkun jien nitkellem għalija personali waħdi. 850 fix-xahar, ġieli. Titħallas il-kejbel, titħallas il-kera, titħallas id-dawlu l-ilma, min onest imma il-ħajja ta' kuljum. Aħseb u wara dik l-om li għandha ġiex titfar ta' ngħidlu t-tnejn. Id-batija u mbagħad hawn biċċiet min-nies għax jasal sena sħiħa tbati, itik ċekk u tama. Ta' 100 euro. 100 euro, li huma xejn. Li huma xejn illum jaħassa jiena bħal pereżempju għax itini tat-taxxa qed noħob pjaċir, ma kemm taqtali taxxa jiena u bolla kull xahar. Le, ekku, fil-fatt, ftejt jafu li inti meta kien hawn l-aħħar żieda kienet daqsxejn għolja, ta' 10 euro, more or less. Għax il-ħajju li vera xejn ta'. Ejwa, kon ħanejdlek il-punt. Mu vera xejn di. Però l-gvern ma żiedx imbagħad is-ceiling tat-taxxa. Allura inti jekk tajtlek 10 euro, ħadlek 3-4 minn. Lek għadha ngħidlek. Meta issa daw jista' jkunu minn dix naħat. Meta ħadd iż-żieda, inti mhux sajtik 990. Għażek ħatalek minna jaħassa fix-xahar. Qed tifhmu l-punt ħajqatalek minna. Le ekku. Fil-fatt ħafna u ta' 990 għax kien hemm ħafna kritika li ma tistax ma tagħti żieda llum. Pereżempju, issa di qed iweġġa ġewwa Mater Dei, ġewwa il-clinics. Orejt solidarjetà magħhom. Ejja inaqdu f'mejda malurjin li tippreżenta daw in-nies. Għaliex ilhom 12 ġurnata bl-strajk. Għaliex ma jisrix ftehim mill malada biex tajna l-miljoni l-barranin orrajt u biex nagħtu ġew pajjiżna biex igawdu l-ħaddim Malti. Le, ekku, għax inti il-punt li qed qajjem inti huwa, mela kellna 400 miljun ħraqnihom għax ħraqnihom dawk. Immaġina ta' 400 10 snin ta' għal xejn. 400 miljun kemm kienu jistgħu jagħtu żieda fil-paga u inti problema kbira li hawn fl-isptar. U din qalek kelli mistieden il-Dr. Frank Portelli. Numru ta' tobbet jitilqom il-pajjiż u qed jaħdmu barra minn Malta fl-aqwa clinics tad-dinja. Pereżempju llum. Mela Malta ngħidulhom bye-bye biex inġibu bit-cheap labor. Illum pereżempju smajt il-President tal-MAM. X'ismu bħalissa. U nimmi raħ dar-raġel ta' qed jaqbeż għal-ħaddiem. Għaliex għandna 12 ġurnata biex isir ftehim biex iż-żieda jieħdu għal daw. Issa imbagħad tisma' xi ministru għax kien hemm pakkett mhux se jiġu
Inti ma d-dejjaqx tagħti dak il-miljuni. Le, ekku, u dejjem nitkellmu fuq is-saħħa l-iktar ħaġa suppost. Importanti suppost. Għażiża li għandna. Issa, però, ixi oħra li semmejta daqsxejn inti fuq, però xtaq nidħlu daqsxejn iktar fid-dettall. Il-pajjiż mill-aħħar ċensiment li sar, ovvjament, der li l-Maltin naqsu bi 17%. Barranin żdiedu bi 22%. Dawn dejjem b'dak li nafu bih. Nafu. Għax inti taf daqsi, u forsi aħjar minni għax tkun man nies iktar fit-toroq, li daħlet il-moda, nikru l-appartamenti u npoġġu 8-10 ġo flet. Vodri qar mill-annimali, ġieli jkunu. Però donnu l-gvern fuq di m'għandux problema, basta nikru, nħallsu dik il-15% taxxa il-gvern ovvjament qed jiġbor it-taxxi minn hemmhekk. Ma mhux għand kulħadd, għax hawn min jikri kamra waħda u tara 6. Żgur, mela, vodri. Oh, you're right. Mbagħad jiddikjaraw forsi wieħed nej minnhom. Jina nitħassar ħafna ġewwa pereżempju hemm ħafna hekk u vera nitħassaru. Imma inti dan apparti vodri apparti li huwa abbuż fil-fema tiegħi fuq il-barranin. Taħseb però l-standard of living mbagħad tal-Maltin qed jonqos għax kopja Maltija ma tistax tixtrilhom. Bil-fors, għax illum min qed tikri il-postijiet, illum qed jgħidlek ħa nikri l-barrani. Għax il-barrani kemm titolbu ħadtik. Mela jista' jkun ikollok familja llum. Familja ta' ġixtiet faħa nerġa' ngħidlek, m'għandix fejn toqgħod miskina dil koppja. Jista' jkun tikrila 800 fix-xahar. Ħankun onesta, ġieli issib il-gvern u ningrazzjah il-Kardes li s-sussidju. All right, mela inti għandek relief law ma nafx kemm 500 fix-xahar, 400 fix-xahar. Titħallas kera biex ħatgħaddi. Kemm hawn nuqqas ta' bini. Fejn hu qabel kont tara kull sena tara tilgħin l-appartamenti. Jiena Voldri dejjem kritikajta fil-miftuħ bħalek lajt ħafna tajjid. F'pajjiż li suppost kellu surplus u ma jinbenix housing għal Maltin, issa dak irid il-gvern jista' jibni fuq il-housing li diġà hemm. Għax dak bini antik, allura jiflaħ. Però ovvjament da jridu bil-fors iqallaw il-flus il-kontratturi. Ovvja, fil-fema tiegħi hija ċara għax hekk irid. Il-gvern għandu fejn jagħmel housing, però għal xi raġuni ma jridux u kultant joħroġ il xagħat jgħidu sma' nissussidjak. Voldri jiena tinkwitani ħafna. Tere Muscat bħala persuna taqbel mal-abort inti? Alla ħares. Jiena dejjem ngħid Alla ħares ġo pajjiżna jidħol l-abort. U ħanejda ċara llum ukoll bis-saħħa tiegħek, jekk ikun hemm xi ħadd li għandi fiduċja fih mill-PN, wieħed biss jivvota iva biex jidħol l-abort ġo pajjiżna, dak jispiċċa dal-bar dejjem. U jien nkundanna kull persuna li ħad ivvota li m'għandniex għalfejn tan nivvotaw iva għall-abort ġo pajjiżna kif qal il-prim. Għal il-problema li għandna ġo pajjiżna qed imut persuna kuljum. Alla ħareġ ġo pajjiżna jidħol l-abort u nikkastiga dak il-persuna li jaqbel mal-abort. Nikkastigah. Tox tgħidli ikun kif ikun. Ma ġux ndawru il-taparsi. Tibda minn ħaġa u mbagħad tiftaħ. Biex nidru sabiħ manni sejdu lek hekk u hekk. Alla ħares jidħol ġo pajjiżna qalbi. Mela, fuq id-droga. Taqbel illegali. Id-droga kollha biċċiet mid-droga. Issa, irrid toqgħod attent għax peress li l-każ li kelli jiena ma jgħidu u jitfgħu lill-bombi iktar milli tafawli. Id-droga skont x'inhi, jiena kienu jiskantawni meta kien hemm il-PN fil-gvern. Kienu jgħidu u l-Caritas kienet tgħid b'joint taqbad il-labra. Vizzju, ejwa dik baqgħet tiġi moħħi. Meta l-Labor u naqbel magħha. Inħalli n-nies jitkellmu, ma naqbel magħha. Meta l-Labor qal biex ilbaħ il-voti, għalija biex ilbaħ il-voti u nnexxielu, qal li jiena għaddi darba ma nafx niftakarx inti, għax jiena ngħidlek infissata fuq il-politika, darba fl-87 għamel mass meeting Carmine Nofsud Bonnici fuq il-Fosos u kien qal di u kien hemm familja li ta' vera ma qablux. Ġek. U ħadu kontra Carmine Nofsud Bonnici meta kien huwa da it-triq u qabada, issa llum ħariġa. U naqbel. Imma ma ninsawx x'kontu tgħidu qabel. 10 snin ilu kontu twerru l-familji jekk xi ħadd ipejjeb l-smoke jaqbad il-labra, allura dik ma ġiex tiżisti llum
li kontu tgħidu qabel, jiena nixtieq insaqs il-Karitas ta' dak iż-żmien illum, kemm kontu teqirdu fuqha meta kien hemm il-PM fil-gvern. Kollhom donnu kwita assoluta. Anka l-unions. Għadek tisma' xi union protesta fuq l-ħajja. Qassa tisma' llum, qassa tisma' qalbi. Issa, però, jekk tidħol id-droga legali, inti taqbel li eżempju persuna jennemmen m'għandekx titfgħu l-ħabs bniedem għax ħadd droga hu. Però jekk eżempju s-suq tkun daħna u qatilti xi ħadd. Temmen li għandek ovvjament imbagħad iġġor ir-responsabilità. Isma' ta' dak il-qtil. Iva, anka tajjar annimali illum aħseb wara bniedem. Illum jiena anka daw illum fejnhom li kont tara qabel. Kien isiru ħafna daw xejdulhom bħalissa li qabel ma toħroġ bil-lejl. Roadblocks. Roadblock, dak kważi spiċċaw illum il-ġurnata. Qed tifhem, jien anke kont nikkritika l-pulizija li nixtieq nara pulizija fit-toroq. Ħadwa kontrija. Xaġa ħażina, nara anzi nġobhom la jiġi attakkat mis-suq bil-lejl. Mhux ovvja li suppost, imbagħad alla ħarsu kun missiera m'għax min jaf x'jagħmel. Imma dik anke tgħidulhom xi ħaġa hekk tiġi attakkat personali. Jiena naraħħa il-libertà hija sabiħa naħseb naqblu. Imma l-libertinaġġ naħseb qed iġib konsegwenzi korroħ. Il-ħajja tal-lum hija maġla wis qalbi. Maġla u mhux se nżommu il-ħabel ftit brejkijiet ħambatu. Daw iż-żgħażagħ speċjalment li telgħin illum li jkollok tgħidlek u hija b'daqshekk x'inhu jagħmel billi pejb joint. U hija billi pejb joint x'inhu dak ma interessanix. Nerġa' ngħidlek, ma interessanix. Kulħadd għandu l-libertà tiegħu, imma taħseb li l-istil ta' ħajja li qed ngħixu llum. Ifoldri li għandna daw fil-verità ħafna suppost libertajiet. Però anke l-istatistika li ħarġet, iż-żgħażagħ xi 70% tagħhom diġà qed jesperjenzaw fil-ħajja problemi fejn jidħlu ta' depression. Meta aħna nafu jien almenu fi żmieni, iż-żgħar kważi dejjem ta' finti xalata u kulħadd jiċċaxra barra u jiġri u nilagħbu l-ballun. Dak donnu spiċċa kollu. Ismani, il-ħajja tal-lum imbidlet ħafna. Pereżempju qabel naqażibeċ ħanitkellem għalija, kont ħossni tifla u għadni naqażibeċ, naqa' ħabel, biċċa karettun konna nilagħbu bihom. Illum hawn daw il-mobiles li ħafna u kibret. Issa, il-ħajja tal-lum sa tħallet ma ta' qabel, u rridu noqogħdu attenti ħafna. Mhux ta' bxejna u ħafna żgħażagħ ukoll irridu jitilqu minn pajjiżna. Għaliex? X'in iddejjaqhom di tweġġani li jiena Malti irrid niċħat il-pajjiżi, irrid nitlaq. Le, tina ħanibqgħu. Qed tifhmu l-punt? Xtaqt insaqsik ukoll xi ħaġa żgħira. Aħna f'pajjiżna daħlu wkoll li koppji gej jistgħu jadottaw it-tfal. Inti in ġenerali li taqbel magħha. Hawnhekk ħajkun hawn ħafna transgender, għalkemm il-maġġoranza mhijiex hekk. Jiena personali, bl-esperjenza tiegħi tal-ħajja ma naqbilx. Li jiena persuna trans u għandi raġel miegħi. Li jkollok tifel qed trabbih għaddejt minna, jien ma naqbilx li persuni l-istess sess, l-istess inti min inti ma rridx juħdu għalihom. Le, mhux hekk. Ifhimni għax kulħadd għandu l-libertà tiegħu. Imma ejja nkunu onesti. Jiena ġibli kemm hawn koppji l-istess sess, ġibli il-maġġoranza kbira li jrabbu tfal. Għax inti, jiena ħanitkellem jiena kont arusa, 16 sena, kont irrabbi t-tifel toħti. Meta kien jarani nilbes il-qalzi it-tajts, kien madonna kont ngħid ma tħossokx komda d-dar. U meta jkollok tifel jgħix ma' persuni l-istess sess, l-istess mara u raġel, illum ħafna bolijiet. U min jgħid li mhux vera ngħidu tkunx kiddib biex tintoġob man-nies. Hi xi ħaġa sabiħa li persuna transgender trabbili. Pereżempju jiena fissata għandi ħabiba, iffissata fuq it-tifla tagħha jien. Għad għandha sena u xahar. Sena u xahar. Iffissata, meta ngħidlek iffissata, imma ma nħossniex komda li jiena rrabbija, li jkolli raġel miegħi irrabbija x'kapaċi.
Ma jien kont naħdem l-iskola, għamil żmien twil naħdem l-iskola. Qed tifhmu l-punt? U għax jiena persuna gay, ġejt imkaċċija. Allora kif jiena ngħid il-bulijiet illum kibru dak it-tifel li qed jitwilet li qed jgħix ħajja suppost komda qed jiġi attakkat u bulijiet. Voldin inti tħares dejjem l-interess kważi ta' tfal. Iva. Għax dak ovvjament innoċenti, ma jaħtu xejn fil-ħajja u naħseb. Illum anke aktar tifel jmur l-iskola u naqra hekk miskin jajruh. U m'għandux ikun qed għax ma qbilt miegħu jien anke pereżempju ġieli nara familjali, nies jgħidu li tijatiti, qed jajrek dak għandux biex jajrek ħajjer il-familja tiegħu, ħajjer il-ħon jgħidulhom le. Jien dejjem ħfirt min weġġani. Jien naqbel miegħek għax naħseb meta tagħmel hekk fil-verità. Il-dawk il-persuni li jattakkawk toqtolhom kważi mingħajr ma għamilt reaction ta' xejn. Għax dili jisna kollox, sar kulħadd joffendi ruħu bl-inqas xi ħaġa u di. Illum imma min weġġak illum. Jekk ikollok musmar f'subajk ħajweġġak bih. U dik iddejjaqni. Dak ovvjament. Dik iddejjaqni ħafna. Jiena qatt fil-ħajja tiegħi u dejjem tlab apoloġija jekk żbaljajt ma' xi ħadd li m'għandix dubju ma naħsibx. Ma qatt jiżbalja anke da. Imma minn xi għaddejtina personali għax jgħidulek. U marrit il-ħatti weġġajinu. Mela, wasalna l-aħħar domanda. Tixtieq tgħaddi xi messaġġ it-telespettaturi biex forsi ngħixu fiktar armonija flimkien bħala poplu Malti u kif taraħ il-futur ta' pajjiżna. Mela, jekk nibqgħu sejrin kif aħna sejrin, il-futur ta' pajjiż ma tantxu sabiħ, nkunu onesti. Le, jiena naħseb. Minnu onesti imma. Li hawn bidla kbira bis-saħħa tal-Ewropa, nkunu onesti. Għax inti meta tara l-oġġetti li din isiru anke knisja żgħira llum ġibna fondi mill-Unjoni Ewropea. Għalhekk ma kienx l-Ewropa, aħna llum x'aħna. Mejtin bil-ġoħ kieku, nkunu onesti. Imma jiena xewqa tiegħi di li dawk in-nies li dejjem jarawni u jismawni taqbel u ma taqbilx miegħi ġib li rispett jien kif jien. Ma taqbilx miegħi taf x'għandek tagħmel, taf buttuna? Le, ma ġab. U nistgħu naqblu ma naqblux ma' xulxin b'rispett. Ma fiha xejn ħażin li ma taqbilx ma' xi ħaġa. Jiena pereżempju nerġa' ngħidlek u gburija biha di, imma ħadd ma jindiżtilha di li nħobb ħafna l-laboristi. Għala le. Mela qabel ma nagħlqu żgħira żgħira. Għalek li trid għandek. Issa di hemm il-provi u nħobb insemmiha di, imma jitqu bija n-nies. Jiena inħobb ħafna Robert Abela. Inħobbu ħafna. Meta kien ħajilħaq leader, jiena l-paġna tiegħi Facebook, xahar u nofs, rrid nagħmel kienu jgħidu li tal-PN int miġnuna. Iċemplu li qed tagħmel riklam kbir biex jilħaq Robert Abela. Iva, kont naraħ bniedem li tajjeb għal pajjiżna. Kont naraħ bniedem li dak li qed jgħid ħajwettqu. Kemmu vera, meta waslet il-votazzjoni, jiena ma ddejjaqx. Kellu n-nismijaw, kien hemm votazzjoni ta' Chris Fehn u tiegħu, mort ir-Realto, immaġina, batti li Robert Abela, naqtu, ħafna kritika, tajjir, għax jiena mort inkellem il-Robert Abela u għannaqtu u għetlu għandix dubju prim. Hekk għetlu prim, miħux prim, għetlu m'għandix dubju prim, għetlu li ħatkun li żar Prim Ministru għal-kem kienu jgħidu Joseph li żar iva vera, imma bniedem li Robert kellek fiduċja fih. Ħafna kelli fiduċja fih u kont inħobbu ħafna u għadni nħobbu il-familja tiegħu. Ħankun onest għandi t-tifla tiegħu jiena nhar il-ġimgħa ngustajta ħadet fil-ġimgħa kbira u ma tistax lej dan il-bniedem taqbel ma taqbilx miegħu ifhem il-punt. Imma llum ngħid Robert għadu bniedem ta' 3 snin ilu. Jien naħseb ħarablu kollox naħseb minn taħtidu jiena. Jew in-nies li għandu madwaru ma nafx. Jaf għandu l-istess problema li kellu Gonzi li żemmejt qabel inti u ddawwar bnies li la jixtiequ l-ġitta Malta u laqas ngħid nkunu onesti. Pereżempju, jiena tweġġani ħafna li tmur tistaqsi Ministru, ċoċo ta' żgħira ta' inti taqbel mal-abort no comment. Ma nistax ngħidlek. Le, jisom. Dejjaqni dik.
Imbirrispett kollu minn ikun hekk bla opinjoni għalija. Janka jisaw kunu nazzjonalisti ta' Jiena għalija jisom tiġix li ma Inti taf għal xiex. Inti rappreżentant. Inti taf għal xiex tħart. Inti taf għal xiex tħart. Jiena jekk jiena diħla l-politika, irrid noqgħod għal dak skont it-tajjil xikun nerġa' ngħidlek. U mela mhux hekk le ħadd mu jgħid li. Imma jekk jiena jiġi xi ħadd jgħid Terry, inti ħirġa l-politika u tal-lawn in-nies, irrid nirrispetta dak il-voti ta' in-nies. Eżempju ta' xi min jaf kemm hemm nies jgħidu toħħod mhux jitolbu, ngħidlek all right, imma jaf kemm jiena persuna ta' qalb kbira, m'għandix power jien, imma jafu n-nies kemm inħobbhom, jafu jekk xi ħadd li jixtieq xi ħaġa minn għandi minn għand ħadd ieħor lesta nġibilhom. Aħseb wara kelli dak il-power kollu li nkun qed tifhmu l-punt. Ma. Aha. Għaxat jarawn ovvjament nis-live. Nselli għal Alex Botiġiċ, għadja għaw disib il-pagġna. Nsellu għalijom u jina taf ġemnit jima riċ proset. Izen. Waħseb. Ara, aħseb li tejlek it-sijatiti. Ġiri ta' zbaljajt u għadġirt. Mux kulħadd, impossibbli jkunu perfetti f'kollox fil-ħajja. Per eżempju, l-bira krem storja fuq il-wan. U bejruħu bġismiet, tajt intella ħadi u nejdilom, mux jina bis nizbal, janka l-wan ħadu zbal, meta qalu hemm raġel mejjet. U ma kienx mejjet. Ma kienx mejjet. Ifhem il-punt, meta kemm dik telefonata. Dat ngħidu raġel mejjet, ta' mhux storja żgħira. Issa jien qatt met raġel dalba taw nitratt, għallu damit. U jiena għaġġirt, u ħallattu ma ieħor. U f'sekonda ta' it-tajji, m'għandhom raġun, anke onesta. Le, xi ħaġa imma żball. Mela kulħadd jiżbalja. Le. Mela, nirringrazzjak ħafna tal-ilqajt l-istadina tagħna kellna naħsebhom minna fuq sija, xi ftit jowis. Sija eżatt. Nispera qudiem ikonna okkażjoni oħra fejn ħallu daqsxejn żmien u nerġgħu nintaqgħu forsi anke xena politika tkun tal-Ewropa. U niddiskutu ovvjament il-current issues li jkun hemm. Nirringrazzja wkoll it-telespettaturi li kienu magħna llejla u nitlobhom biex il-ġimgħa d-dieħla nerġgħu nintaqgħu. Grazzi ħafna.